Inkontru, l-almanakk kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Għat-tieni darba, Heritage Malta qed torganizza l-Malta Biennale, ċelebrazzjoni ta' arti lokali u internazzjonali imtella f'diversi siti storiċi fil-Belt, il-Birgu u Għawdex. Fil-katakombi ta' San Pawl ir-Rabat se ssir taħdita pubblika li tikkumpara u tikkuntrasta dawn il-katakombi ma' prattiċi funebri oħra madwar l-Ewropa u l-Mediterran. Waqt l-edizzjoni nazzjonali tal-Wacken Metal Battle se tintgħażel il-band li se tirrappreżenta lil Malta waqt il-Wacken Open Air, l-ikbar festival tal-mużika metal fid-dinja. Fit-Teatru Manuel, il-Belt ta' Pariġi u l-ġrajja ta' Amélie se jitilgħu fuq il-palk waqt Amélie the Musical, adattament teatrali tal-film Franċiż tal-2001.